Ġiet inawgurata r-residenza Ħolqa li post ġdid fil-Qrendi minn fejn l-aġenzija Sapport se tkun qed wassal servizzi tranżitorji fuq bażi residenzjali. B'investiment ta' 1.4 miljun euro, din il-binja se tkun tista' tilqa' fiha massimu ta' 9 persuni b'diżabilità fl-istess waqt. Dan is-servizz se jgawdu minnu adulti b'diżabilità li wara assessjar dwar il-ħtiġijiet tagħhom jitħija pjan b'miri li għandhom bżonn jilħqu għal livell ta' għajxin indipendenti. L-isem Ħolqa jirrifletti l-għan li dan il-post għandu għaliex huwa wieħed minn katina ta' interventi u programmi oħrajn biex persuna tkun tista' tgħix fil-komunità b'mod iżjed indipendenti. Hawnhekk dawn il-persuni jistgħu jsegwu dan il-programm personalizzat fuq bażi residenzjali għal żmien stipulat skont il-pjan, b'monitoraġġ u gwida minn diversi professjonisti qabel imorru lura fil-komunità. Waqt l-inawgurazzjoni il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Sapport, Oliver Xikluna, iddeskriva dan il-post bħala pass konkret fl-istrateġija tiegħu għall-implementazzjoni ta' programmi tranżitorji u li bihom jitwettaq il-pjan ta' ħruġ mill-istituzzjonijiet. Proġett li l-Aġenzija taħdem fuq ovvjament biex timxi anke fuq l-istrateġija tagħha li naraw li jżid persuni b'diżabilità ikollhom iċ-ċans jiġu mħarġa kif jistgħu jgħixu mod iżjed indipendenti. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia Portelli fissret kif Ħolqa huwa proġett li se jkompli jgħin persuni b'diżabilità jimxu lejn ħajja indipendenti. Proġett ta' 1,400,000 euro illi bħalissa diġà qed jitgawda minn żewġ persuni, fosthom studenta b'diżabilità li tattendi l-MCAST u dan għalija huwa l-perjodu ta' tranzizzjoni kif titgħallem tieħu dawk il-ħiliet meħtieġa biex minn hawn ftit ta' xhur oħra ikollha l-appartament tagħha u tmur tgħix għal ħajja indipendenti. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Nancy Karwana u s-Sindku tal-Qrendi David Ċkembri.